Sorsi li tkellmu ma' Il-Mument qalu li tmexxija ġdida li daħlet fl-Emcast ma ngħatat l-ebda handover. Sorsi qrib l-Emcast qalu li tmexxija tal-lum qed tilmenta li sabet qatt ta' irregolaritajiet. U minħabba fek li jidher li tmexxija ġdida tal-Emcast qed tipprova twarrab minn ċertu persuni li b'xi mod huma involuti fit-tmexxija tal-istess Emcast. Wieħed mill-persuni li ilu jimmilita fl-Emcast għal bosta snin u li m'hawnx se jġeddidlu l-kuntratt tiegħu u Vince Majone. Kien il-Ministeru tal-Edukazzjoni li ftit ilu batalih u natatu l-aħbar. Vince Majone kien ikkwotat jgħid li hu kien infurmat mill-Ministeru li l-kuntratt ta' 3 snin tiegħu mhux se jkun imġedded. Jidher iżda li l-Ministeru tal-Edukazzjoni qiegħed ifassal rwol ġdid hekk kif l-impenji tiegħu fl-Emcast jintemmu ma' tmiem dan ix-xahar. Id-deċiżjoni finali dwar dan kollu jidher li ttieħdet direttament mill-Ministru Evarist Bartolo. Persuna diżappuntata biċ-ċaqliq li sar dan l-aħħar fl-Emcast żvelat magħna kif fl-aħħar 4 xhur mill-Emcast kien hemm eżodu ta' nies ta' esperjenza mit-tmexxija ta' din l-istituzzjoni edukattiva. Dan wassal biex attwalment is-sitwazzjoni tal-Emcast ili għandha amministrazzjoni għall-kubtejha. Is-sorsi li tkellmu ma' Il-Mument żvelaw ukoll li wara l-ħatrit ta' Frederick Schembri u James Calleja bħala chairman u l-prinċipal tal-Emcast saru bosta tentattivi ta' ċaqliq li wassal biex qatt ta' diretturi u deputati diretturi bi snin twal ta' esperjenza u validissimi jiddeċidu li jew jirritornaw għat-tagħlim jew saħansitra jirriżenjaw mill-Emcast u jmorru jaħdmu x'imkien ieħor.